Merħba tfal, lesti għall-avventura tal-lum ma' Żiżi u sħabha, ejja nsejħulhom. Aw Żiżi, kif inti? Ara baba? Kif int Nunu? Fejnu tetu? Ara fejnu? U kika hawn ukoll. Aħna nistgħu nibdew. Intom lesti biex nibdew? Tlaqna. Qed tarfuh dan il-platt? Dan il-platt jgħinni sabiex inkun ċert li dak li niekol matul il-ġurnata huwa tajjeb għal saħħti. Meta nħares lejh, jgħinni nara f'liema huma dawk it-tip ta' ikel li għandi niekol f'ammonti żgħar u dawk li għandi niekol f'ammonti akbar. Araw, il-grupp tal-ħaxix qiegħed fl-akbar parti dan il-platt. Mela dan ifisser li dan huwa l-aktar grupp tikel li għandi niekol minnu. Jeżistu ħafna tipi ta' ħxejjex nistgħu nieklu, bħal kaboċċi, brunġiel, spinaċi u l-bżar ikkulurit fost oħrajn. Ħafna minn dawn il-ħxejjex nistgħu nżiduhom ma' xi ikel ieħor, bħal fil-ħobs li nieħdu magħna għall-iskola. Tidu xtejnuni nipprepara din il-panina għall-iskola. Din il-panina żilta samra għax hija aktar sustanzjuża. Meta ndellek il-butir mal-ħobs, inkun qed nuża prodott mill-grupp tax-xaħmijiet u żjud għax il-butir jagħmel parti minn dan il-grupp. Se nżid porzjon ta' ġobon, ta' dam imqatta u ftit ħass. Mela, liema partijiet minn dan il-platt użajt biex preparajt il-panina tiegħi. Il-panina hija magħmula minn ċerjali sħaħ. Il-panina tagħmel parti minn dan il-grupp u l-butir jagħmel parti minn dan. Il-ġobon. Ma liema parti minn dan il-platt taħsbu li jagħmel il-ġobon? Ekku mal-grupp tal-ħalib u l-prodotti li ġejjin minnu. It-tadam u l-ħass jagħmlu parti mill-grupp tal-ħxejjex. Ejja nilagħbu logħba. Tridux naqtaw ftit li ma ikel nistgħu niklu ħnej u li ma ikel irridu nsajruh. Tlaqna. It-tadama niklu għanejja jew imsajra. It-tadama nistgħu nikluha kemm nejja u kemm imsajra. L-aġin tal-pakkett niklu ħnej jew imsajjar. L-aġin tal-pakkett ikun jiebes qabel insajruh. Meta nsajruh jirtab u jsir tajjeb għall-ikel. Il-ħassa niklu għanejja jew imsajra. Il-ħassa niklu għanejja u tajċ kemmi tajba f'xi insalata jew mal-ħobs bit-tadam u l-ġobon. Il-ġobon niklu ħnej jew imsajjar. Il-ġobon ħafna mid-drabi niklu ħnej, imma mhux l-ewwel darba li nżiduh ma' xi riċetta waqt it-tisjir, bħal ngħidu aħna fuq il-wiċċ tal-pizza u meta jdub tajċ kemm jiġġebbed. Il-patata niklu għanejja jew imsajra. Il-patata tkun ferm itjeb meta nikluha msajra, nistgħu nsajruha fil-forn. Patata l-forn imbaskta. Tgħidx kemm ikunu jqarmċu li jkun hemm fil-wiċċ u nistgħu nsajruha wkoll fil-borma. L-ewwel nagħmluha u mbagħad nafġuha u nagħmlu patata mash. Imma lura stenna, jekk kolli ftit xi ftit ħelu ma nistax nieklu, il-ħelu ma jagħmilx parti minn dan il-platt għax dan ikun fih ammont kbir ta' zokkor. Però xorta waħda nistgħu nikluh xi kultant. X'inhu l-aħjar li nixrob? Araw, tridu xtejnuni intom nażel l-aħjar xarba. Ekku, l-ilma. L-ilma huwa l-aqwa xarba li nistgħu nixorbu. Saħħa u mħabba u ħafna paċi u slim. Saħħa u grazzi kemm ħadna gost flimkien. Nispera li nerġgħu narawk, nispera tkun ferħan. Għax samaħna nerġgħu narawk, nixtiequlek tkun daħkan. Darb'oħra ngħidu merħba, mal-lum saħħa